Għalkemm matul dan l-aħħar jiem rajna l-Partit Nazzjonalista jimmonta kampanja qalila kontra l-Gvern għaliex is-Segretarju Parlamentari Franco Merci ħalla jipprattika l-professjoni tiegħu bħala speċjalista l-għajnejn, dan ma kienx każ iżolat fejn membri tal-Kabinett prattikaw xogħol ieħor waqt li jokkupaw karigi ministerjali. Matul l-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista kienu 3 l-Ministri li prattikaw xogħol part-time waqt li jokkupaw kariga ministerjali. Kar Mifsud Bonnici, fil-waqt li kien Ministru tal-Ġustizzja kien jgħallem il-liġi Rumana fiħdan il-Fakultà tal-Liġi lill-istudenti tal-ewwel sena. Mario De Marco meta kien Ministru responsabbli mit-Turiżmu kien lecturer fid-Dipartiment tal-Liġi Kummerċjali fejn flimkien ma' N. Fenek kien jgħallem l-istudenti tal-Liġi tal-5 sena. Ġie rapportat ukoll fuq il-gazzetta kulħadd li minn barra li kien part-time lecturer waqt li kien Ministru, De Marco kien ukoll ingaġġat mill-Malta Enterprise għas-servizzi legali tiegħu fuq bażi part-time. Dan il-kuntratt kien ma' Mario De Marco nnifsu u mhux mal-uffiċċju legali li l-kontendent għal kariga ta' mexxej tal-Partit Nazzjonalista kien jagħmel parti minnu. Min-naħa l-oħra meta kien deputat Prim Ministru Tonio Borg kien ukoll lecturer ta' drittijiet umani fih dan il-Fakultà tal-Liġi fejn kien jgħallem l-istudenti tal-ewwel, it-tieni u t-tielet sena. Sa dan it-tant fuq l-Istazzjon Nazzjonali waqt il-programm dis-sett tas-Sibt filgħaxija, Simon Busuttil prova jiskolpa lill-eks Ministri Nazzjonalisti li ħadmu għal snin twal waqt li jokkupaw karigi ministerjali. Dan fil-waqt li kompla bl-attakki tiegħu fuq is-Segretarju Parlamentari Franco Merci li baqa' jagħti is-servizz tiegħu bħala tabib tal-għajnejn fl-isptarijiet tal-Gvern. Li kien hemm ukoll ministri fl-amministrazzjoni oħra li baqgħu jagħtu il-lectures fl-università wkoll. Lectures l-università differenti. Tista' tihom provvediment għalihom imma li xi ħadd huwa għandu professjoni medika u jopera u jibqa' jagħmel il-professjoni meta huwa Ministru huwa ksur sfaċċat. F'intervista mal-ġurnal The Sunday Times, Franco Merci ħasaq illi huwa ngħata ċans li jipprattika l-professjoni ta' kirurgu tal-għajnejn sabiex jibqa' ta' servizz għal pazjenti Maltin e kif huwa speċjalizzat sabiex jopera fil-kornea tal-għajn. Merci spjega kif kull kirurgu fid-Dipartiment tal-Għajnejn huwa speċjalizzat sabiex jopera f'partijiet differenti tal-għajnejn u għalhekk wara li tkellem mal-Prim Ministru ġie deċiż li jaħdem fl-Isptar Mater Dei mingħajr l-ebda ħlas.